Id-Direttorat tat-Tindif wieġeb b'mod immedjat għall-karba għal azzjoni dwar l-istat tal-ġnien tal-Arusa tal-Mosta u tnejn beda l-proċess ta' tindif. Il-ġnien infetaħ għal pubbliku fl-1975 iżda ilu fi stat ta' telqa u abbanduna l snin sħaħ tant li kważi intesa kompletament anki mill-pubbliku. Issa grazzi għall-inizjattiva mid-Direttorat tat-Tindif immexxi minn Ramon de Gwara, il-ġnien se jerġa' jieħu r-ruħ hekk kif l-intervent biex il-ġnien jitnaddaf beda nhar it-tnejn u mistennidu mad-dej ġimgħa. Huwa stmat li matul din il-ġimgħa nlestu x-xogħlijiet kollha li jew f'dan il-ġnien se nkunu qed naħdmu diversi sigħat hawnhekk, diversi numru ta' ħaddiema wkoll. Ħassejna li għandna nagħtu priorità fuq il-każijiet li kellna f'dawn l-aħħar ġranet. Għalkemm li wieħed jintervjeni f'xi ħaġa bħal din huwa importanti, id-dixxilpina tal-pubbliku li jħares il-post għandha tkun priorità wkoll. Fil-fatt de Gwara saħaq ukoll li se jkun hemm żieda fir-riżorsi meħtieġa biex il-pubbliku jżomm il-post nadif. Beħsibna wkoll nżidu l-infrastruttura tal-kontenituri tal-iskart f'dan il-ġnien, propju mal-ewwel ħanamlu t-tindif ġenerali u mbagħad fil-ġranet li ġejjin inkunu qed inwaħħlu dawn il-kontenituri wkoll.